Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu qatt f'nofshom u qalilhom: il-paċi magħkom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom: il-paċi magħkom. Kif missieri bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom: ħudu l-Ispiritu Santu. Id-dnubiet ta' dawk li taħfru jkunu maħfura u d-dnubiet ta' dawk li żommu jkunu miżmuma. Wieħed mit-tnax Tumas imlaqqa mit-tewmi ma kienx magħhom meta ġie Ġesu, għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: rajna il-mulej. Iżda hu qalilhom: jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, jekk ma nqejjitx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u idu fuq ġenbu, jiena ma nemminx. 8 ijiem wara d-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas kien magħhom. Il-bibien kienu magħluqa, imma Ġesu daħal qatt f'nofshom u qalilhom: il-paċi magħkom. Imbagħad qal lil Tumas: newwel sebek il-hawn u wara jdejja u ġib idek u qiegħda fuq ġenbi. Qis li ma tonqos fik il-fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu: emmin ta' xrajtni, ħenjin dawk li ma rawx u emnu. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu biex intom temnu li Ġesu l-Messija bin Alla u biex bitwemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Din is-silta li għadni kemm qrajt u li se tinqara llum fit-tieni ħadd tal-Għid, naraw il-Ġesu li jidher għall-ewwel darba lill-Apostli li kienu miġburin fiċ-ċenaklu fejn ftit tas-sigħat qabel Ġesu għamel l-aħħar ikla magħhom. Kif jgħidilna l-Evanġelista Ġwanni, l-Apostli kienu mbeżża, kienu mwerwrin. U allura Ġesu jmur f'nofshom u jgħidilhom: il-paċi magħkom. Dawn huma l-ewwel kelmiet li jlissen Ġesu lill-Apostli wara li qam mill-mewt. U l-Apostli jibqgħu imbelħin u jistaqsu lilhom infushom: kif jista' jkun li mgħallem li miet dik il-mewta krudila issa qiegħed mill-ġdid ħaj fostna? Imma Ġesu jkompli qawwilhom qalbhom billi jonfoħ fuqhom l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li huwa l-aħħar rigal li tagħna Ġesu kien se jkun mal-Apostli, kien se jkun mas-suċċessuri tal-Apostli, kien se jkun mal-Knisja matul iż-żminijiet biex hija x-xandar li Ġesu qam tassew minn bejn l-imwiet. Interessanti Ġwanni jgħidilna li kien hemm in-nuqqas ta' Tumas. U dan l-Apostlu ma jemminx. Ħaġa naturali. Tumas ma setax inniżżilha kif xi ħadd mejjed iqum. U allura Ġesu ried itih ċanfira ħelwa. Jerġa' jidrilhom u lil Tumas jgħidlu: ġib sebek il-hawn u wara li jiena ħaj tassew. U Tumas joħroġ b'dik l-espressjoni ħelwa: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ejja ħuti f'dan it-tieni ħadd tal-Għid nagħmlu din l-istqarrija ta' Tumas nagħmluha lina nfusna: mulej tiegħi u Alla tiegħi. Ejjew inħallu l-mulej jgħix fina. Ejjew inħalluh imexxina
f'din is-sena tal-fidi. Ejjew nitolbuh iqawwina fil-fidi tagħna biex is-sejħa li huwa għamlilna biex inkunu nsara, din is-sejħa ngħixuha bis-serjetà, ngħixuha b'impenn, ngħixuha b'ġenwinità biex tassew Ġesu ħaj ikun magħna u anki ikun preżenti fid-dinja tal-lum. Il-paċi magħkom.